ħanajlek fuq il-karta. Fit-tielet dibattitu tal-kampanja elettorali il-kap nazzjonalista Alex Borch baqa' ma ppreżentax id-dettalji neċessarji dwar dak li qiegħed iwiegħed. Dan fl-istess ħin li dwar temi sensittivi bħalma u l-IVF għażel li jqarraq dwar emilu u d-dikjarazzjonijiet preċedenti tiegħu biex jittanta jirbaħ xi punti politiċi meta issa qal li hu favur din il-kura biex aktar persuni isiru ġenituri. Jiena favur l-IVF. Jiena fuq l-IVF kont ċar, konsistenti dejjem. Jiena dejjem kont konsistenti. Jiena favur l-IVF. Madankollu sa ftit taxxur ilu biss waqt li kienet itellaq biex isir kap nazzjonalista, Borch ftaħar li fl-ewwel okkażjoni li kellu ivvoto kontra it-twessieħ ta' dan is-servizz. Kenna vot rigward l-emendi fl-IVF fejn anke jiena kont wieħed mill-ftit deputati flimkien anke Mejdrin u Van Bartolo tal-Mosta illi ivvotajna kontra dil-kwistjoni. Rigward l-emendi le dakinhar ħassejt u għadni nħoss illi kien punt ta' prinċipju illi ivvotajna b'dak il-mod, bl-istess punt ta' prinċipju għadni. In-nuqqas ta' għarfien minn Borch dwar dettalji importanti inkluż dawk relatati mal-qagħda ekonomika ta' pajjiżna kompla jispikka f'dan id-dibattitu. Dan anke jekk il-Partit Nazzjonalista ta' Sikwit jipprova jattakka lill-Gvern fuq it-tmexxija ekonomika. Id-differenza iżda ħarġet ċara meta l-Prim Ministru kixef li Alex Borch lanqas jaf x'inhi r-rata tal-inflazzjoni llum f'pajjiżna. Ħanibda mill-ewwel fuq dak li qal il-kollega tiegħi issa. Semma l-inflazzjoni. Kemm hi l-inflazzjoni sur kap tal-Oppożizzjoni f'pajjiżna? Ma tafx. Fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea. Waqt li jitrattaw il-proposti tagħhom il-Prim Ministru nnota wkoll kif dak li qed iressaq il-Partit Laburista u ppjanat u kkalkulat bl-akbar serjetà u permezz tal-esperti bil-maqlub ta' dak li qed iwiegħed il-Partit Nazzjonalista. B'mod partikolari il-Prim Ministru enfasizza wkoll fuq l-introduzzjoni ta' super bonus. Għaliex super bonus u mhux il-twessieħ tal-tax bands kif ippropona ħadd. L-ewwel nett, aħna il-proposta tagħna hija ċara illi 1,000 euro ta' kull sena lil kull min jaħdem f'dan il-pajjiż bżieda mal-bonus illi diġà jeżisti mhux taxxabbli u jirċevija kulħadd, anke self-employed. Ħadd ieħor irid illi min ikun għadu kif niżel ġewwa pajjiżna jittrattaħ differentement minn kif jitratta lil Maltin u l-Awċin għall-finijiet tal-pensjoni. Appart illi fuq dil-miżura żgarraw b'250 miljun euro għalhekk meta saqsejtni biex ngħid lil Clyde juża l-calculator nittama ma jużax il-calculator tagħkom. Meta kienu qed jitrattaw il-mobilità, il-Prim Ministru stqar kif il-Partit Nazzjonalista ikkritika lill-Gvern Laburista għax qiegħed jingaġġa lill-aqwa esperti fil-qasam. Iżda bl-akbar trasparenza qabel biss bdiet il-kampanja elettorali, il-Gvern ħabbar dettalji importanti dwar il-pjan nazzjonali fit-tul għat-trasport Malta in Motion, għal kontrarju ta' dak li qed iwiegħed il-Partit Nazzjonalista. Il-Ministru Boni tissoġġetta ruħu għad-domandi kollha tal-medja u l-kritika tagħhom taf x'kienet għax qabbadna l-esperti lill-Arub. Bħalli kieku proġett li skont il-projection tagħna jiswa 2.8 billion euro u skont tagħkom, insomma liema waħda 3 billion u l-oħra 3.9 billion tista' tagħmlu mingħajr ma tingaġġa l-aqwa esperti l-ikbar proġett infrastrutturali li qatt se jkun għamel pajjiż imma biex nippruvaw nifhmu ta' Xavier. Dana it-tip ta' argumentazzjoni illi qed ikollna nisimgħu jew l-oħra li ttihom 1,200 euro fis-sena barra l-pensjoni malli jinżlu ġewwa pajjiżna. Dak is-sens ta' ġustizzja soċjali li ma jkunx ta' kontribut bil-bolol tiegħu malli jiġi ittieħel 1,200 euro u dawn huma l-għażliet illi għandu qudiemu dan il-politik.